Bid-dokumenti li għandna fidejna u li juru li l-kumpanija li għandha sem fiha Nfenec kienet involuta fit-twaqqif u bħala direttur ta' żewġ kumpaniji fil-Panama ma nistgħux inkunu nafu min hemm warahom. Dan għaliex Fenlex li għandha sem fiha Nfenec hija direttur ta' żewġ kumpaniji li huma nominee companies, li jfisser li l-persuni warahom jinżammu sigrita u d-dettalji warahom ma jinkisbux kif ġiepu laħaq. Minflok jidhru l-ismijiet tad-diretturi u fost dawn hemm il-kumpanija li hija direttur u għandha sem fiha l-President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Il-kumpaniji huma Timber Trading Capital u Union Private Limited u l-eżistenza tagħhom kienet żvelata l ħadd. Dan wara ġimgħa li matula l-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista tkellmet bl-aħrax kontra twaqqif ta' kumpaniji fil-Panama. Dan għax fi kliema kumpaniji fil-Panama huma sigriti u ma jistgħux ikunu skrutinizzati. Għalkemm fl-istess ħin li kienet qed tlissen dan id-diskors fuq is-sit tal-kumpanija kienet qed tirreklama l-ftuħ ta' kumpaniji f'dan il-pajjiż. Minflok kienet qed tiġħad li tagħmel dan u One News żvela kif is-sit elettroniku jgħid mod ieħor. Ftit sigħat wara l-informazzjoni tneħħiet wara li l-fatt kien żvelat fil-paġna Facebook ta' One News. Fenlex hija kumpanija li toffri servizzi fil-qasam finanzjarju u hija marbuta sew mad-ditta legali Fenec & Fenec li tagħha wkoll Nfenec hija managing partner. Din hija l-istess ditta legali li fi żmien gvernijiet nazzjonalisti ħadet mal-206 direct orders b'valur li jaqbes il-1,000,000 euro. Fit-tmiem ġimgħa fejn kien żvelat dan kollu Nfenec ingħaqdet ma' dawk li bil-kappell tal-Panama marru l-mass meeting nazzjonalista fil-belt.